Cyrus, l-ewwel ħaġa grazzi tal-qajt l-istedinja tagħna għal din l-intervista. Grazzi lilkom tal-istedina. Resqin lejn tmiem ta' sena oħra, Cyrus. Ikollok tħares lejn din is-sena. Kif tiddeskrivi l-ħidma tiegħek fil-Parlament Ewropew? Kienet sena daqsxejn differenti minn tas-soltu għaliex ovvjament konna għandna kemm ħirġin bil-pandemija, bdejna bil-pandemija, ħriġna minna elezzjoni ġenerali u gwerra ovvjament ta' Russja fl-Ukrajna li affettwat ix-xogħol kollu tagħna. Kieku kelli ngħid x'għamilt din is-sena naqsmu fix-xogħol li għamilt Malta u xogħol li mbagħad għamilt fil-Parlament Ewropew. Malta ħafna mix-xogħol kien relatat ovvjament mal-elezzjoni ġenerali, imma wara dak kollu li tibqa' tiltaqa' man-nies għaliex naħseb dik hija waħda mill-iktar affarijiet importanti għaliex jekk inti trid tirrappreżenta lin-nies bl-aħjar mod possibbli trid tkun taf x'qegħdin jaħsbu, x'qegħdin iħossu u tipprova tirrifletti dak li qegħdin jaħsbu jħossu u mbagħad f'ħidma fil-Parlament Ewropew. Fil-Parlament jiena qiegħed f'tliet kumitati prinċipali, ġifieri f'kull kumitat kont ġejt afdat mill-Grupp ta' Soċjalisti u kellha mill-Parlament biex immexxi u naħdem fuq numru ta' liġijiet. U ovvjament dak kien ix-xogħol prinċipali, ġifieri kelli ngħid fuq il-Kumitat tal-Ambjent u s-Saħħa Pubblika naħseb l-ikbar kisba li ħdimt fuqha jiena kienet kisba l-Malta fil-verità deroga li ġibna fuq il-mediċini li aħna mdorrin nużaw mir-Renju Unit illi minħabba Brexit ma stajniex inkomplu nużawhom f'Malta u bil-ħedma li għamilna jiena fil-Kumitat tas-Saħħa Pubblika u l-Ministru Fern fil-Kunsill tal-Ministri tal-Unjoni Ewropea rnexxinna nġibu deroga għal 3 snin sabiex nibqgħu nużaw il-mediċini li mdorrin bihom. Issa nħares il qudiem illi din il-ħedma tkompli għabdejja fuq mediċini oħrajn ħalli naraw li jkollna kull pajjiż anke li żgħar wieħed ikollu aċċess għal dawk l-iktar mediċini illi għandna bżonn għaliex fil-verità meta inti għandek pajjiż żgħir ġieli jkollok kumpaniji tal-farmaceutika li jaqbżu lil pajjiżek u rridu kemm jista' jkun li l-mediċini kollha jkunu available għal Maltin ukoll bi prezzijiet affordabbli. Dik hija xi ħaġa li qegħdin naħdmu fuqha fil-European Health Union il qudiem. Jekk imbagħad ikolli nitkellem fuq il-kumitat ieħor Ġustizzja Intern u Drittijiet Ċivili, ovvjament hemmhekk hemm ħafna xogħol huwa wiesa' ħafna bħala kumitat u l-iktar affarijiet li naħseb illi saru u għandi sodisfazzjon tagħhom jew madwar l-immigrazzjoni li għall-ewwel darba il-Grupp tas-Soċjalisti fil-Parlament Ewropew irnexxiel nikkonvinċjahom biex ikollna l-istess pożizzjoni li għandna bħala pajjiż bħala Malta. Ġifieri li l-qsim tal-peace irid jitqassam bejn l-Istati Membri kollha tal-Unjoni Ewropea, ma nistgħux inħallu pajjiż wieħed, tnejn jew erba' li huma fil-periferija fis-Sawt tal-Unjoni Ewropea li jerfgħu l-peace kollu huma u li qabel ma naqblu illi l-peace għandu jinqasam bejn kulħadd mela ma nkomplux iddiskutu materji l-oħrajn relatati mal-immigrazzjoni għax kollox jiġi irrelevanti. U dik hija l-pożizzjoni komuni tagħna tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi. Ħdimt ħafna ovvjament fuq drittijiet ċivili f'dan il-qasam, familji LGBTIQ, Rainbow Families li jiġu rikonoxxuti madwar l-Unjoni Ewropea kollha li tkun tista' tiċċaqlaq minn pajjiż tal-Unjoni Ewropea għal ieħor u inti tibqa' tkun rikonoxxut. Issa l-Kummissjoni Ewropea, il-Kummissarju Helena Dalli ħarġet bil-proposta wkoll tal-Kummissjoni Ewropea. Tant kemm tkun għamilt xogħol f'sena li tibda tinsa u tibda tkun taf li mħassemmi minnhom, però jekk imbagħad nieħu wkoll l-aħħar kumitat nsemmi importanti ħafna actually fil-Kumitat Libe wkoll il-ħidma li għamilna dwar drittijiet tan-nisa u l-vjolenza tal-ġeneru għaliex fuq livell Ewropew dak huwa importanti wkoll. Għandek il-Konvenzjoni ta' Istanbul Malta ffirmata żmien ilu, għandek numru ta' pajjiżi Ewropej li għadhom sal-lum ma ffirmawiex u dak huwa xogħol importanti għal ħafna li qegħdin nagħmlu fil-Kumitat Libe flimkien mal-Kumitat FAM. Fl-aħħar nett jekk nitlu mbagħad fil-Kumitat ieħor illi jirrigwardja x-xogħol ta' kif tiffunzjona l-Unjoni Ewropea u l-Unjoni Ewropea tal-futur, hemmhekk ħafna xogħol interessanti, kont onorat ħafna illi ġejt fdat mill-Parlament Ewropew biex ninnegozjaw mexxi l quddiem il-ħidma dwar kif jaħdmu il-qrati tal-Stati Membri Nazzjonali viżavi mal-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja u allura l-qafas legali tal-Unjoni Ewropea. Xogħol li bes ħafna, però meta qed tinnegozjah ma' membri oħrajn minn partiti differenti, minn pajjiżi differenti, huwa xogħol li jtik ħafna sodisfazzjon. Fl-aħħar mill-aħħar tirrealizza kemm ix-xogħol li jsir fil-livell ta' Parlament Ewropew u fl-Ewropa in ġenerali jaffettwa ħafna liċ-ċittadini illi qegħdin fid-diversi pajjiżi, inkluż pajjiżna, u naħseb l-iktar eżempju tajjeb ta' dan huwa l-kwistjoni tal-mediċini li semmejt fil-bidu, illi għall-mument tlifna dritt li nużaw ċertu mediċini li aħna verament imdorrijin bihom u s-sallum il-ġurnata rġajna nistgħu nużawhom.
tiduna Ovvjament. kemm hemm impatt ta' xogħol li tkun qed tagħmel. U għas-sena d-dieħla, Cyrus, x'hemm ippjanat? Iva, is-sena diħla hija l-aħħar sena sħiħa ta' dan il-mandat u allura issa wasal iż-żmien li nibdew nagħlqu numru ta' liġijiet li qegħdin naħdmu fuqhom. Fil-bidu tas-sena d-dieħla suppost inkun għallaqt żewġ liġijiet li qed naħdem fuqhom fuq il-qasam tal-ambjent, il-liġi tal-emissjonijiet, illi bażikament tirregola s-suq tal-emissjonijiet fl-Unjoni Ewropea u tistabilizza s-suq. Nafu kemm importanti, speċjalment f'dan iż-żmien ta' kriżi dinjija fejn jidħol l-enerġija, fejn tidħol il-fuel, fejn jidħol dawk ir-riżorsi li permezz tagħhom niġġeneraw l-enerġija, kemm importanti li jkollna stabilità. Fatti f'Malta naħseb waħda mill-iktar kelmiet li l-gvern juża fil-qasam tal-enerġija u l-ekonomija hija l-istabilità. U din il-liġi tal-emissjonijiet fil-waqt li tassigura li jkollna ambjent aħjar u li bħala Unjoni Ewropea nilħqu il-miri tagħna li għandna fil-ġieda kontra t-tibdil fil-klima, fl-istess ħin tara li jkollna stabilità fil-prezzijiet. Li dik hija waħda mill-iktar affarijiet importanti, jiena ngħid dejjem imma speċjalment f'dan il-perjodu illi qegħdin fih. Apparti minn hekk ħankunu qegħdin nagħlqu il-liġi li vera kuntent ħafna li qed naħdem fuqha il-Waste Shipment Regulation, allura il-regolament li jirregola l-esportazzjoni tal-iskart u hemmhekk ħankunu qegħdin nagħmlu statement qawwi importanti b'ħafna bħala Parlament Ewropew. Ovvjament għandna l-vot f'Jannar li ġej dal-waqt ix-xahar id-dieħel nibdew is-sena bih. Għall-ewwel darba bħala Unjoni Ewropea, jekk jgħaddi l-vot ta' dan il-liġi li ħdimt fuqha jien, ħankunu qegħdin inwaqfu l-esportazzjoni kollha tal-plastik, tal-iskart tal-plastik mill-Unjoni Ewropea. Għalfejn dan huwa importanti għaliex sal-lum ħafna mill-iskart tagħna fl-Unjoni Ewropea jintbagħat barra mill-Unjoni Ewropea, jispiċċa jmur f'pajjiżi terzi fejn laqas għandek standards ta' trattament tal-iskart u dal-iskart jispiċċa jiġi dumped literalment f'widin xmajjar ibħra fin-natura, fil-pjaneta tagħna, fid-dinja tagħna. U jekk dan qed jintrema fil-Bangladesh, dan bl-ebda dubju għandu effett anke fuqna hawnhekk fl-Ewropa, apparti l-effett li għandu fuq dawk iċ-ċittadini fil-Bangladesh stess. U allura il-fatt li għall-ewwel darba ħanwaqfu darba l dejjem l-esportazzjoni ta' dan l-iskart il-barra mill-Unjoni Ewropea, naħseb li ħatkun rebħa storika għall-Parlament Ewropew u jekk tgħaddi wkoll mill-Kunsill tkun rebħa storika l-Unjoni Ewropea kollha. Fl-aħħar nett, ovvjament, ix-xogħol illi ħaj jirrivolvi madwar il-kwistjoni semmejt qabel ukoll il-recognition ta' Rainbow Families fl-Unjoni Ewropea kollha. Il-proposta ħarġet ġimgħa ilu mill-Kummissjoni Ewropea, issa rridu nbidluha f'liġi illi tkun tista' tiġi prattikata fl-Unjoni Ewropea kollha. U allura nħarsu l-qudiem għal dik il-ħidma wkoll fl-aħħar nett supremazija tal-liġi Ewropea. Semmejt qabel il-qafas legali Ewropew, kif dan jaħdem, irrid noħroġ u ġejt fdat biex noħroġ bir-rakkomandazzjonijiet għall-Unjoni Ewropea kollha dwar il-qafas legali tagħha. U nħares il-qudiem milli sal-aħħar ta' sena dieħla jekk Mr. Żball irdu nlestuh sa' Settembru Ottubru nkunu lessejna dan il-pass, dan ir-rapport importanti ħafna li irrid issaħħaħ il-mod ta' kif jaħdem il-qasam legali Ewropew. Għaliex jekk ikonna affarijiet bħal marajna li ġraw riċentament fil-Polonja, nirriskjaw illi il-mod kif topera l-Unjoni Ewropea laqas jibqa' jeżisti. Allura importanti li jkollna qafas li jkun sod, pedamenti soda, sabiex permezz tagħhom inkunu nistgħu inkomplu mixjien il-qudiem. Tkellim dwar l-iskart. Nieħdok fuq is-suġġett l-aktar riċenti l-iskema ta' riċiklaġġ f'pajjiżna tal-mexxija mill-BCRS. Sistema li sfortunatament għada qed taqbad l-eruq tagħha anke b'diversi intoppi. Kemm importanti l-esperjenza ta' nies bħalek biex ikun hemm iktar edukazzjoni li għandha tejjeb sistema bħal din. Jien naħseb illi ħafna drabi li ikonna bżonn huwa ħafna arfin. L-arfin ta' kif, l-ewnet għaliex qegħdin nagħmlu dak li qegħdin nagħmlu. It-tieni net, kif nistgħu nagħmlu aħjar. Jiena nemmen li kull inizjattiva ġdida sakemm tidra it takes time, tieħu żmien. Però apparti minn hekk, is-sistema stess trid tirranġa lilha nnifisha ħalli tkun taħdem aħjar bl-esperjenzi tan-nies li qegħdin jużawha. Aħna minn ħatana hekk fil-Parlament Ewropew nisqu ħafna fuq ir-riċiklar, huwa essenzjali r-riċiklar. Infatti
ħankunu qegħdin nibdew liġijiet ġodda dal-waqt li ħarġu issa dwar il-prodotti l-ġodda li jiġu manifatturati fl-Unjoni Ewropea, mhux biss imma anke il-packaging tal-prodotti l-ġodda. U qegħdin ngħidu bħala Parlament Ewropew illi minn issa l-qudiem ma jistax ikun illi ikollok kumpaniji li manifatturaw prodotti ngħidu ħanivvinta ngħidu eżempju, prodotti li huwa totalment magħmul mill-plastik. Għaliex għandek tuża plastik li huwa ġdid f'dak il-prodott u ma jkollokx kontenut fih illi huwa mandatorju li jkun riċiklat. Ħankunu qegħdin nilleġislaw biex miż-żmien li ġej l-qudiem f'kull prodott illi inti qiegħed timmanifattura fl-Unjoni Ewropea, bil-forsi irid ikollok persantaġġ minnu illi jkun magħmul minn materjal li jkun riċiklat, materjal li jkun diġà ġie użat. U allura hemmhekk norbot mal-importanza illi nużaw il-BCRS, Beverage Container Refund Scheme. Nemmen illi tista' tiġi perfection diktar is-sistema, ġifieri nemmen illi hemm ċertu issues li jridu jiġu indirizzati minn min qed jopera s-sistema, kumpanija privata li qed topera fil-verità, sabiex naraw illi ħadd ma jitħalla jaqalura minħabba s-sistema, u naħseb li bħala soċjalisti u bħala laburisti dik hija tkun il-guiding light tagħna li aħna naraw illi fis-sistemi ġodda li qegħdin nagħmlu fil-waqt li bl-ebda b'dubju noffru l-ikbar protezzjoni possibbli lill-ambjent, fl-istess ħin iridu naraw illi ħadd minn dawk illi qiegħed juża s-sistema ma jispiċċa allura għaliex ma jirnexxilux juża jew ma jkunx qed jirnexxielu juża bil-mod kif qed tintuża bħalissa. U naħseb hemmhekk hemm ta' min nitkellmu naraw l-idejat li hemm f'pajjiżi oħrajn Ewropej x'jagħmel ħadd ieħor nafu li l-Ġermanja pereżempju jużaw skema bħal din u taħdem tajjeb ħafna. Għalfejn taħdem tajjeb ħafna. X'nistgħu nitgħallmu aħna minnhom għaliex tagħna għadha ġdida f'Jamanta. Konvinti li fil-bidu li jagħmlu għall-Ġermanja kellhom teething problems ukoll. Mela naraw u nitgħallmu minn ħadd ieħor anke nimxu l-qudiem f'dak li jkunu qegħdin nagħmlu.